Mis-sena akademika li ġejja, il-pubbliku se jkun jista' japplika għal aktar minn 300 kors part-time. Ma' din il-lista twila ta' korsijiet, l-amministrazzjoni tal-Mcast ħasbet ukoll biex tintroduċi 38 kors ġdid f'diversi oqsma. Dawn il-korsijiet jivarjaw f'kontenut għal studenti jew ħaddiema li jkunu jridu jiffukaw fuq xi delizzju kif ukoll fuq nies li jridu jiksbu ċertifikat għal baċellerat u masters. Din is-sena se jkunu inklużi wkoll 4 courses li waslu għal ċertifikat edukattiv ta' livell 7 li jvarjaw minn masters għal diploma. Stephen Vella, General Manager fih dan l-Mcast, tkellem magħna dwar dawn il-korsijiet ġodda. Il-korsijiet huma diversi, għandek dawk il-korsijiet li huma hobby courses kif ukoll anke oħrajn li huma akkreditati, għandna diversi anke courses li huma undergraduate kif ukoll anke master's degree. Ħankun qed noffru 3 masters kif ukoll anke ieħor li huwa fuq level 7. Apparti n-numru kbir ta' programmi differenti disponibbli għal pubbliku, ġiet innutata l-flessibilità li dawn se jkunu qed joffru. Kif jimmiraw li jolqtu nies li diġà qegħdin fl-industrija u jkunu qed joffru l-opportunità biex isir progress kemm fil-lat akademiku kif ukoll fid-dinja tax-xogħol. Il-maġġoranza tal-korsi li qegħdin noffru naturalment qegħdin abbinati ma' industrija partikolari. Allura n-nies li forsi diġà qegħdin jaħdmu fl-industrija u jixtiequ ankollhom upskilling, dan il-possibilità tista' tagħmilha. Hekk pereżempju persuna huwa technician imma issa jixtieq li jkompli progressa u jagħmel xi degree, il-possibilità hemmhekk għal dawn il-persuni li jistgħu jagħmluhom. Dawn il-programmi ta' studju ser ikunu qed isiru fil-għaxijiet jew inkella s-sibt filgħodu sabiex jiffaċilitaw l-affarijiet għal min huwa diġà mħabbat f'xi xogħol. Dawn jagħtu opportunità lil ħafna nies li ma humiex f'pożizzjoni li japplikaw għal korsijiet full-time minħabba sitwazzjonijiet personali.